Il-Ministru tal-Ekonomija, Silvio Schembri, mhux kapaċi jwieġeb domanda sempliċi: kemm hawn ħaddiema f'pajjiżna fil-qasam tal-blockchain? Quddiem il-falliment fl-istrateġija sabiex pajjiżna jsir blockchain island, Schembri ma jafx iwieġeb kemm hawn persuni li ħobżhom huwa kompletament ibbażat fuq dan is-settur, minkejja li meta kien għadu segretarju parlamentari kien hu illi fuq quddiem imbotta din l-istrateġija. Kemm hu ħaddiema preżentament Malta fl-industrija tal-blockchain? L-industrija tal-blockchain? L-industrija tal-blockchain hija tirrelata bejn industriji oħrajn, ġifieri ħafna minnhom huma fl-industrija tas-settur tat-teknoloġija. Flok jerfa' r-responsabilità, Schembri għażel li jwarrab u jiskarta lil min 5 snin ilu kiteb l-abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Blockchain. Tanek kif l-2016 Steve Tandon kien parti integrali fil-kampanja tal-Blockchain Island tal-Labor. Iżdissa, Tandon qed jisħaq illi l-Gvern Laburista għamel traċedja ta' żbalji u li ma jridx ikun assoċjat aktar magħha. F'email mibbawta lill-membri tal-Blockchain Island Club u ansista li batti kriminali, avvenimenti ta' min jistmerrhom u korruzzjoni rampanti fil-kurituri ta' Kastilja. Għalaq dan il-klabb u se jieħu pass lura mill-qasam. Għax saħaq illi ser jibqa' jiġi assoċjat mal-gżira tagħna. Iżda meta mistoqsix ser jiġri mill-ħaddiema, issa la sfaxxa kollox bħalma qed jisħaq Tandon, Schembri ħarab mill-mistoqsija. Steve Tandon huwa persuna konsulent privat li għandu dritt tal-opinjoni tiegħu fuq l-opinjoni tiegħu tista' staqsu lilu. Nkollu waqt it-nedija tal-uffiċini tal-Gaming Malta fiż-Żejtun fejn propju brabta ma' dan is-settur niċċa ekonomika xprunata minn Gvern Nazzjonalista. Silvio Schembri lanqas ma kien kapaċi wieġeb kemm għalqu jew ġew relokati kumpaniji tal-gaming f'pajjiżna kawża tal-greylisting tal-FATF.